Il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-akbar festa tagħha, il-festa tal-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Dawn huma x-xeni li konna ilna sentejn ma naraw f'dawn it-toroq tal-parroċċja ta' San George f'Ħall Qormi, fejn wara nuqqas ta' sentejn minħabba il-COVID sa fl-aħħar il-qriema setgħu jiċċelebraw din il-festa bil-purċissjoni tal-Irxoxt. L-istess kif għamlu diversi parroċċji oħrajn madwar Malta u Għawdex. F'Ħall Qormi hija tradizzjoni li ż-żewġ parroċċji jagħmlu l-purċissjoni tagħhom. Bl-Irxoxt joħroġ ukoll mill-parroċċja ta' San Bastjan fejn ukoll spikkat il-preżenza tal-familji bit-tfal li gawdew din iċ-ċelebrazzjoni mill-isbaħ. Bit-temp, kontrarju għal dak li ġara f'jum il-ġimgħa kbira, ippermetta li dawn il-purċissjonijiet isiru. F'Ħall Qormi kien hemm preżenti il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kellu l-opportunità igawdi din il-festa man-nies li kienu preżenti, inkluż il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Sa dan it-tant aktar kmieni l-Arċisqof mexxa l-konċelebrazzjoni tal-ħadd-ilgħid mill-konkatedral fejn tkellem dwar l-importanza li t-twemmin tal-poplu ma jkunx twemmin artifiċjali, imma twemmin ta' veru li tassew jemmen fil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet u ma jiddubitax meta jara qabar vojt.